Nistiden l-Antwan Paul Borch li huwa kandidat indipendenti għal partit Brain Not Ego. Jekk Minister żballu x'hekk qed ngħidu tajjeb. Okej, l-interventi jekk Antwan. Ngħidlek id-dritt ma kontx ċert jekk hux ħanagħmel intervent illejla għax rajna 6 kandidati jitkellmu ilna hawnhekk ftit ħin nisimgħu kulħadd jitkellem. Kandidati għal Parlament Ewropew u jekk semmejna l-Ewropa darba jew darbtej ħafna naħseb. Ħaġa waħda li nixtieq nikkummenta però smajna illi hemm ħafna fondi illi l-gvernijiet ġabu mill-Ewropa. Fondi għal Malta, li hija ħaġa tajba, però dawk huma fondi allokati għal pajjiżi. U m'hawnx ħafna nies li jafu illi hemm fondi għalina. Mhux fondi li jiġu allokati għal pajjiżi, ma fondi għalina. Fondi għal min irid jiżviluppa xi affarijiet, fondi għal riċerka u għall iżvilupp, fondi u opportunitajiet anke f'xogħol u fl-impjieg. U dan narah f'xogħli għax meta kont qed naħdem mal-Aġenzija Ewropea, kont nara li pereżempju dan l-aħħar 5 snin, 6 snin kellna qisu xi nofs biljun euro għan-nies għal min pereżempju jrid jiftaħ business ġdid, għal min huwa student u jixtieq jiftaħ rasu, għall enterprises żgħar. U jħassraw Malta rari japplikaw għal dan l-affarijiet, għax hawn Malta rari jkunu jafu bihom dan l-affarijiet. U ftit hawn nies li jafu illi fil-Parlament Ewropew, ir-rappreżentanti tagħna fil-Parlamenti Ewropew huma rappreżentanti tagħna, tiegħi u tiegħek u ta' kull wieħed u waħda minna. Mhumiex qegħdin hemmhekk biex jirrappreżentaw il-Malta, għax Malta diġà rappreżentata mill-Gvern fil-Kunsill. Fil-Parlament hemm bżonn rappreżentanti għalina, rappreżentanti li lesti iduru fuqna u jgħidu nisma' l-Ewropa tista' tagħmel ħafna affarijiet. L-Ewropa hemm dawn l-opportunitajiet kollha. U isma' l-aħwa jekk triduhom, jekk tridu dan il-flus, jekk tridu dan l-opportunitajiet hawn huma. Imma s'issa bis-6 kandidati li kellna qudiemna l-lejla, qatt ma tkellmu fuq dak li jistgħu jagħmlu għalina, dejjem jitkellmu fuq dak li jistgħu jagħmlu u il-punt ta' vista li hemm min-naħa tal-partit tagħhom. Li jiddispjaċini nisma' ħadi għax għandna bżonn nies jirrappreżentaw lilna mhux il-partiti. Grazzi.